Waslet il-konferma l-varjant Omicron daħal pajizna fl-istessjum li fiħ pajizna, reġistra rekord ta' kazi ġodda ta' COVID-19 total ta' 733 kas ferba u xrin sija, kien konfermata kif kien aċċertat li f-Malta għaw min talan għaz kazijiet ta' dan il-varjant u li kienu reġistrati min testijiet li saru u li rizultat tagħhom ħareġ fil-lejl ta' bejn l-erba u l-ħamis. Muxes klungs li hawn ħafna aktar kazi tal-Omikron f'pajizna. L-informazzjoni ħarġet waqt konferenzja tal-ħabarijiet indirizzata mill ministru tas saħħa Chris Fern, il-Superintendent tas saħħa Publika l-Professur ċarmen Gauċi u l-Firologu Chris Barbara. Variant illi jistajitti ħet ħafna aktar malaj Il-każi ta' persuni bil-COVID-19 fl-isptar mater dej telaw minn 47 għal 53, tal fil-waqt li bħalissa jem tlet persuni fit-taqsima tal-kura intensiva li u komplikazzjonijiet bil-virus. Rekord ta' 733 kaġdijt fl-imkien ma' rekord tal erba u lijem preċedenti u ma' numri xejn zbieħ f'termini ta' każi ġodda Infatti dawn waslu biex il-kazi attivi issa qed at jammontaw għal 3632 tal meta fl-aħħar sigħat fihom il-virus 2 u design persuna b'xorti tajba skont l-aħħar aġġornament ħadd ma tilef ħajtu kaġun tal-COVID-19 fl-aħħar Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-professur ċarmen Gawġi spiegat li 83% tal-persuni li għandhom il-Covid et ikollhom is-sintomi 47% tagħhom et ikollhom is-sola. il, il supertendent tas-Saħħa Pubblika spiegat li 23% tal-persuni ħadu il-virus minn xi fil Fil-wat li saħqet li kienet innotata sita fil-każi ta' persuni li diġà kellhom il-Covid fil-passat u reġgħu ġew pożittivi għal xi variant differenti. 6,500 persuna bħalissa jinsabu fi kwarantina, dawk jinkludu wkoll il-persuni li bħalissa għandhom il-virus. Il-7-day moving average bħala numru ta' kazijiet inkluz dak li ħajorġu l-lum iktar tard bħalissa jiet ta' 392. Kif jek niftakru nħarsu iktar għabel kienu numri li kienu ħafna iżar u anka l-positivity rate telet għal 7.6%. Intant, tħabbar ħabbaru kol li li ġej reġistrazzjoni teħid tal-booster se tiftaħ għall-adulti kollha ġifiri għal-persun li għandhom il-fuq minn 18 sena dawn jistaw jirreġistraw għal booster mis sit vaccin.gov.mt. Tal fil waqt li fil-jiem li ġejjin, il-ċertifikat ta' t-tilqim ta' jannar se jkun validu biss għal 3 xhur mit-tieni doża u jibqa' validu biss għal 9 oħra jekk tkun ħadd il-booster. Jekk ma taħux il-booster iċ-ċertifikat tal-vaċin mhux se jibqa' jgħod. ta' jannar, bars, ristoranti, gyms, spas, kazinoz, snack bars, piscini, clubs, Ċinema, teatri, attivitajiet sportivi u kwalunkwe attività oħra se jkunu biss għal min għandu ċertifikat tal-vaċċine. Dan jeskludi tfalta ta' taħt 12 sena li mus se jilħa ikollom iċertifikati, intant tfal ta' bejn il-5 u l-11 sena għandhom jirċivu stedina l ewwel til-ima waqt il-vaganzi tal-meleti, mitnej li ġej l-attivitajiet kolla li sal-lumet ikun organizzati b'mod relativament normali, jistawisiru siru xorta dessa kullħat irrit ikun bil-eda u mus se tħalla ebda attivita b'nis bil-wifqa, it-tġijiet u l-funerali biss se jibqaw bil-protokolli Kif nafu il il-lum, kollha kolla jisajridi għal u s-sijata fil-ħodu, din l-mizura t fis fisseh mit li ġej, u tibqa valida s-sbatax tajannar, tan fil waqt li l-attivitajiet sportivi jistawisiru, jisda minajra attendenzi tal pubbliku s s-sijat tal-vizituri f-mater-day serjon su, jisda fit tal-anzjani musajin bidel xejn.